L-informazzjoni dwar il-multi tal-Speed Cameras u ċ-ċitazzjonijiet tal-Gwardjani Lokali ngħatat fil-Parlament tal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Mizzi. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li bejn Jannar tas-sena 2008 u Diċembru tas-sena 2010 ingħataw mal-kważi 500,000 ċitazzjoni li jfisser total ta' aktar minn 10 miljuni u 500,000 euro f'multi. L-aktar lokalità li fiha ngħataw ċitazzjonijiet hija l-Belt Valletta, total ta' aktar minn 35,000 ċitazzjoni b'valur ta' kważi 900,000 euro. Fl-Asri fi 3 snin ingħataw biss 35 ċitazzjoni b'valur ta' 765 euro, li jfisser li għal kull 1000 ċitazzjoni li ngħatat fil-Belt Valletta, fl-Asri ingħatat biss waħda. Barra l-Belt Valletta l-aktar 3 lokalitajiet li fiha ngħataw ċitazzjonijiet huma Taslima, San Pawl il-Baħar u l-Florjana, lokalitajiet li l-koll jinġemgħu fihom eluf kbar ta' nies biex jinqdew l-affarijiet ta' kuljum. Sa dan it-tant bejn Jannar 2008 u Awwissu tas-sena 2011 ingħataw mal-kważi 130,000 kontravenzjoni permezz tal-Speed Cameras, kontravenzjonijiet li l-valur tagħhom kienu jlaħqu ma' 6 miljun euro. Minn dawn sa issa diġà tħallsu mal-kważi 5 miljuni u nofs u jonqos xi tħallsu mal-kważi 400,000 euro f'multi.